Il-Konċilju Vatikan II kien il-21 konċilju ekumeniku tal-Knisja Kattolika. Iżda minnhom kollha, forsi kien l-aktar wieħed li jistħoqlu tassew it-titlu ta' ekumeniku. Mhux għaliex l-20 konċilju li saru qabel ma kinux ekumeniċi jew universali, imma għaliex dan kien l-ewwel wieħed li ma tlaqqax biex joħodha kontra xi xizma jew biex jirribatti xi ereżija li tfaċċat f'parti mill-Knisja. Imma biex jirrifletti fuq ir-realtà tal-Knisja Universali il-poplu kollu ta' Alla. Wieħed mill-akbar dokumenti fost is-16 li tagħna l-Konċilju Vatikan II żgur kien il-Lumen Gentium, kostituzzjoni dogmatika li titkellem dwar il-Knisja nnifisha. Minkejja li fiha l-isqfijiet għamlu riflessjoni twila u profonda dwar il-poplu ta' Alla, huma xorta waħda ħassew il-ħtieġa li japprofondixxu aktar dak li kitbu f'dokument ieħor, id-Decret Apostolicam Actuositatem, li jitħadded dwar dak li huma sejħulu l-apostolat tal-lajċi. F'dan id-Decret pubblikat fit-18 ta' Novembru 1965 huma fissru n-natura, ix-xejra u l-varjetà tal-apostolat tal-lajċi u taw il-prinċipji fundamentali u direttivi pastorali biex dan l-apostolat ikun jista' jsir b'riżultati aħjar. F'dan id-Dekret li huwa mqassam f'6 kapitli, il-Konċilju Mqaddes bil-ħsieb li jkattar il-ħidma apostolika tal-poplu ta' Alla idur b'ħerqa lejn l-insara lajċi biex ifakkarhom li l-apostolat tagħhom ġej mill-istess sejħa nisranija li għandhom u għalhekk dan l-apostolat ma jista' jonqos qatt fil-Knisja. L-istess kotba mqazza juru ċar kemm kienet spontanja u kotrana din il-ħidma tal-lajċi anki fl-ewwel żminijiet tal-Knisja. L-ewwel kapitlu tad-dokument huwa dwar il-vokazzjoni tal-lajċi. L-isqfijiet juru kif il-Knisja twildet biex ixxerret is-saltna ta' Kristu mad-dinja kollha f'ħidma li tissejjaħ apostolat. U għalhekk is-sejħa nisranija min-natura tagħha hija wkoll apostolat. F'dan l-apostolat jiġu eżerċitati ministeri differenti, iżda l-missjoni hija dejjem waħda. Lill-apostli u lis-suċċessuri tagħhom kien mogħti minn Kristu d-dmir li f'ismu u bis-seta tiegħu jgħallmu, iqazzu u jiggvernaw. Imma lill-lajċi wkoll kien mogħti sehem mill-uffiċċju saċerdotali, profetiku u rjali ta' Kristu biex huma wkoll jagħtu s-sehem proprju tagħhom fil-missjoni tal-poplu kollu ta' Alla, kemm fil-Knisja kif ukoll fid-dinja. Il-lajċi jiksbu d-dmir u l-jed tal-apostolat mill-istess għaqda tagħhom ma' Kristu, li huwa r-ras tal-ġisem, jiksbu dan id-dmir u jed għaliex huwa Kristu nnifsu li jaħtarhom għall-apostolat. U għaliex huma wkoll ġew ikkonsagrati biex ikunu saċerdozji rjali u nazzjon qaddis. Għalhekk l-insara kollha għandhom id-dmir għoli li jaħdmu sabiex il-bxara divina tas-salvazzjoni tkun magħrufa u milquha mill-bnedmin kollha f'kull rokna tad-dinja. L-għajn u l-oriġini tal-apostolat kollu tal-Knisja huwa Kristu, li kien mibgħut mill-Missier. Għalhekk, il-frott li joħroġ minn dan l-apostolat tal-lajċi jiddependi mill-għaqda tagħhom ma' Kristu. Min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Huwa biss fid-dawl tal-fidi u fil-meditazzjoni tal-kelma ta' Alla li wieħed jista' dejjem u kullimkien jara fl-Alla li fih aħna ngħixu u nitħarku. Eżempju perfett ta' din il-ħajja spiritwali u apostolika hija l-Verġine Marija, reġina tal-Apostli li għexet f'intimità ma' binha u fl-istess waqt għexet il-ħajja tal-familja u tax-xogħol. It-tieni kapitlu tad-Dekret huwa dwar l-iskopijiet differenti tal-apostolat tal-lajċi. Il-missjoni tal-Knisja l-istess bħal dik ta' Kristu mhix biss li twassal il-messaġġ ta' Kristu u l-grazzja tiegħu, imma wkoll li timla u tipperfezzjona lis-soċjetà bl-ispirtu tal-Evanġelju.
Għalhekk, biex jaqdu l-appostolat tagħhom il-lajċi jridu jagħmlu dan kemm fil-Knisja u kemm fid-dinja. Il-Ministeru tal-Kelma u tas-Sagramenti ufdat b'mod speċjali lil kleru. Iżda fih, il-lajċi għandhom ukoll sem importanti sabiex huma wkoll jissieħbu fil-ħidma għat-tixrid tal-verità. Huma blaqat l-okkażjonijiet li jinfetħu quddiem il-lajċi biex huma jħaddmu l-apostolat tal-evanġelizzazzjoni u tat-tqaddis tal-oħrajn. U dan ma jikkonsistix biss fix-xhieda tal-ħajja għaliex l-apostlu laik għandu jfittex l-okkażjonijiet biex bil-kelma iħabbar lil Kristu. Mill-banda l-oħra, jeneħtieġ li l-lajċi nsara jieħdu f'idejhom it-tiġdid tal-ordni temporali bħala dmir propju tagħhom u jaħdmu fih b'mod dirett u konkret. Li bħala ċittadini jaħdmu id fit ma' ċittadini oħra, kull wieħed skont il-kompetenza speċifika tiegħu. Il-lajċi għandhom ukoll jagħtu importanza lil ħidmiet tal-karità u lil inizjattivi ta' assistenza soċjali kemm fil-ħajja privata kif ukoll f'dik pubblika, anki dawk ta' karattru internazzjonali. It-tielet kapitlu jittratta dwar l-oqsma differenti tal-apostolat. Il-lajċi ħadmu l-apostolat tagħhom kemm fil-Knisja u kemm fid-dinja. Fit-tnejn li huma hemm miftuħa oqsma differenti ta' attività apostolika. Prinċipali fost dawn insibu l-familja, iż-żgħażagħ, l-ambjent soċjali, l-ordni nazzjonali u dak internazzjonali. Imsaħħin bis-sem attiv tagħhom fil-liturġija, il-lajċi jipparteċipaw bil-ħerqa fil-ħidmiet apostoliċi kemm fl-istrutturi tal-Knisja kif ukoll fost bnedmin li huma mbedin minnha. Fl-istess waqt huma għandhom jaħdmu fil-parroċċa faqda sħiħa mas-saċerdoti. Fih dan il-familja, il-miżżewġin insara huma għal xulxin għal uliedhom u għal dawk li jgħixu magħhom, kooperaturi tal-grazzja u xhieda tal-fidi. Għal uliedhom huma dawk li l-ewwel ħabbrulhom il-fidi u jedukawhom fiha. Bil-kelma u bl-eżempju jiffurmawhom għal ħajja nisranija. Huma għandhom id-dmir li jħarsu u jippromwovu l-valuri insara tal-familja u li bħajjithom huma jkunu xhieda tagħhom. Iż-żgħażagħ ukoll għandhom il-pis fis-soċjetà li jwettqu attività apostolika. Fl-istess waqt l-adulti għandhom ifittxu li jiftħu maż-żgħażagħ dijalogu ta' ħbieb biex dan jagħti lok lit-tnejn biex jifhmu lil xulxin. Il-lajċi irridu jaqdu wkoll il-missjoni soċjali tagħhom qabel xejn billi jgħixu dak li jemmnu, billi jkunu onesti f'kull biċċa xogħol li jagħmlu u billi bl-imħabba kollha jieħdu sem f'loqsma differenti tal-ħajja bla ma jeskludu ebda qasam u ebda persuna. F'loqsma tal-ordni nazzjonali u internazzjonali, il-lajċi għandhom ikunu ministri jew għaddejja tal-erf nisrani. Fil-lealtà tagħhom lejn in-nazzjon, il-Kattoliċi għandhom l-obbligu li jmexxu l-quddiem il-veru ġid komuni. Il-lajċi li huma mħarġin fil-politika m'għandhomx jirrifjutaw li jieħdu karigi pubbliċi. Meta huma jeżerċitaw kif jixraq dan id-dmir, ikunu jistgħu jġibu l-quddiem il-ġid komuni tal-umanità. Ir-raba kapitlu huwa dwar l-għamliet differenti tal-apostolat li l-lajċi nsara jaħdmu fihom. Huma jistgħu jagħmlu dan l-apostolat kemm individwalment kif ukoll maqudin f'komunitajiet jew gruppi differenti. Jeżistu bosta għamliet ta' apostolat li bihom il-lajċi jibnu l-Knisja u jqazzu d-dinja u jagħtu għall-ħajja fi Kristu. Fost dawn, hemm ix-xhieda ta' ħajja sekulari imfassla fuq il-fidi. Iżda f'ċerti ċirkostanzi huma meħtieġa li jwettqu wkoll l-apostolat tal-kelma billi jħabbru lil Kristu ifissru t-tagħlim tiegħu biex għandruh skont il-kundizzjoni u l-erf li kull wieħed ikollu u jistqarruh bil-fedeltà. F'ċerti ambjenti fejn il-Kattoliċi huma ftit u mxerdin, dan l-apostolat individwali huwa ta' ħtieġa kbira u ta' urġenza.
Iżda għaliex il-bniedem huwa esseri soċjali u għaliex l-insara huma maqudin f'ġisem wieħed li huwa Kristu, allura l-appostolat tal-insara flimkien iwieġeb aħjar għall-eżiġenza kemm umana kif ukoll nisranija. Għalhekk, l-insara jridu jeżerċitaw l-appostolat tagħhom fi spirtu ta' għaqda. Il-Knisja hija mżejna b'varjetà kbira ta' għaqdiet ta' appostolat u sakemm tinżamm ir-relazzjoni li għandu jkun hemm mal-awtorità tal-Knisja, il-lajċi għandhom id-dritt iwaqfu jmexxu assoċjazzjonijiet tagħhom jew jingħaqdu ma' dawk li jkunu diġà jeżistu. Iżda għandu jkun evitat it-tixrid tal-forzi li jiġri jekk jitwaqfu jew jinbdew mingħajr raġuni biżżejjed għaqdiet jew inizjattivi ġodda, jew jekk jinżammu ħajjin aktar milli meħtieġ ċerti għaqdiet li jkunu għamlu żmienhom. Lanqas ma jaqbel dejjem li għaqdiet li jkunu twaqfu f'nazzjon ikunu trasferiti bla doċċ f'nazzjonijiet oħra. F'diversi pajjiżi hemm għaqdiet li jagħmlu appostolat prezzjuż bl-iskop li jevanġelizzaw, iqazzu u jiffurmaw il-bniedem biex bekk jimlew il-komunitajiet u l-ambjenti differenti bl-ispirtu tal-Evanġelju. Dawn l-għaqdiet tal-lajċi għandhom ikunu stmati kif jixraq. Għandhom ikunu mogħtija importanza mill-akbar mis-saċerdoti, mir-reliġjużi u mill-lajċi infushom. L-isfijiet miġbura fil-konċilju faħru lil dawk il-lajċi li kemm jekk ċelibi u kemm jekk miż-żewġa jagħtu rwieħhom bil-kompetenza professjonali tagħhom għal ħajjithom kollha jew għal xi żmien għas-servizz tal-organizzazzjoni tal-appostolat u l-ħidmiet tagħhom. Jgħidu li dawn jistħoqilhom ġieħ u kull rakkomandazzjoni u għalhekk ir-rajja tal-Knisja għandhom jilqgħu bil-qalb u b'sens ta' gratitudni lil dawn il-lajċi. Fil-5 kapitlu ta' dan id-digrit, il-Konċilju jitkellem dwar l-ordni li għandu jkun imħares fl-appostolat. Kemm jekk l-insara jaħdmu individwalment u kemm jekk jaħdmu f'għaqdiet, l-appostolat tagħhom għandu dejjem jagħmel sem fl-ordni li jistħoqlu mill-appostolat tal-Knisja kollha. Anzi, huwa element essenzjali tal-appostolat nisrani. L-għamliet kollha tal-appostolat għandhom jistmaw lil xulxin u waqt li tkun rispettata n-natura propja ta' kull waħda minnhom għandhom jaħsbu għal koordinament xieraq tal-attivitajiet tagħhom. U għadmir tal-ġerarkija li ġġib il-qudiem l-appostolat tal-lajċi li tagħti l-prinċipji u l-għajnuniet spiritwali li tmexxi bordni l-eżerċizzju tal-istess appostolat għal ġid tal-Knisja u li tasses biex jinżammu d-dottrina u l-ordni. L-isqfijiet, il-kappillani u s-saċerdoti l-oħra, kemm dioċesani kif ukoll reliġjużi, għandhom jiftakru illi l-jettu d-dmir tal-appostolat huwa komuni għall-insara kollha, sew jekk kieriċi u sew jekk lajċi. Għalhekk, huma għandhom jaħdmu mal-lajċi bħal aħwa u għandhom jieħdu ħsieb speċjali tagħhom fix-xogħol apostoliku tagħhom. Fid-djoċesi u fil-parroċċi għandu jkun hemm kunsilli apposta biex jgħinu fix-xogħol apostoliku tal-Knisja, kemm fl-evanġelizzazzjoni u tqaddis tal-erwieħ, kemm fil-ħidma karitattiva u soċjali u foqsma oħra. F'dawn il-kunsilli għandhom jikkooperaw bejniethom kleru, reliġjużi u lajċi. Il-Kattoliċi jridu wkoll jikkooperaw mal-insara l-oħra. Din il-kooperazzjoni għandha tingħata sew fl-attivitajiet u sew fl-għaqdiet. Imbagħad il-valuri umani jitolbu kooperazzjoni anki ma' dawk li mhumiex insara, iżda li jarfu tassew dawn il-valuri. Fl-aħħar kapitlu, is-sitt wieħed, il-Konċilju jitkellem dwar il-formazzjoni meħtieġa għal dan l-appostolat. Huwa biss permezz ta' formazzjoni diversifikata u sħiħa li l-appostolat jagħti r-riżultati tajba kollha tiegħu. Barra l-formazzjoni komuni għall-insara kollha, hija meħtieġa formazzjoni speċifika u partikolari għal dawk li jwettqu xi appostolat f'xi qasam.
Dan mhux biss għaliex hekk jitlob il-progress spiritwali u dottrinali kontinwu tal-lajċi, iżda għaliex hekk jitolbu wkoll l-attivitajiet li jagħmlu. Il-formazzjoni tissupponi qabel xejn formazzjoni umana sħiħa li tkun adattata għan-natura u l-kundizzjonijiet ta' kull wieħed. Iżda l-pedament ta' kull apostolat hija l-formazzjoni spiritwali. Hija wkoll meħtieġa tħejjija dottrinali soda, jiġifieri preparazzjoni teoloġika, etika u filosofika skont iċ-ċirkustanzi u t-talenti tal-persuna. Barra minn dawn, wieħed irid iqis ukoll l-importanza ta' formazzjoni prattika u teknika. Il-formazzjoni tal-insara kollha għall-apostolat għandha tibda sa mill-ewwel edukazzjoni ta' tfal. Iżda meħtieġ b'mod speċjali li jitħejjew għall-apostolat l-adolescenti u żgħażagħ. Imbagħad, din il-formazzjoni tiġi perfezzjonata matul iż-żmien skont id-dmirijiet li l-lajċi jidħlu għalihom. It-tfal rridu jkunu edukati li joħorġu barra l-limiti tal-familja tagħhom u jinfetħu spiritwalment għal komunità ekklezjali u temporali li jgħixu fiha. L-iskejjel u istituzzjonijiet ta' edukazzjoni, gruppi u għaqdiet kattoliċi għandhom inislu sens kattoliku u jinkoraġġixxu l-ħidma tal-apostolat. Jeħtieġ li l-lajċi ikunu ffurmati biex jiftħu dialogu mal-oħrajn kemm dawk li jemmnu u kemm dawk li ma jemmnux. Fost l-għajnuniet sirja lill-lajċi fl-apostolat tagħhom, il-Konċilju jsemmi laqgħat ta' studju, kungressi, irtiri, eżerċizzi spiritwali, laqgħat, konferenzi, kotba u rivisti. B'dawn u b'mezzi oħra huma mhux biss jiksbu tarif iżjed profond tal-kotba mqazza u tad-dottrina kattolika, iżda wkoll ikattru l-ħajja spiritwali tagħhom. Fl-aħħar paragrafu l-isqfijiet konċiljari jitolbu jħeġġu lill-lajċi kollha biex iwieġbu malajr bil-qalb u b'ġenerożità għall-leħen ta' Kristu li f'din is-sija qiegħed isejħilhom b'insistenza akbar. Permezz tal-Konċilju Mqaddes, il-Mulej għandu jistieden lill-lajċi kollha biex jingħaqdu dejjem aktar intimament mill-qrib miegħu u biex jissieħbu miegħu fil-missjoni ta' salvazzjoni. Għal darb'oħra anke llum, il-Mulej qiegħed jibgħathom f'kull post u belt fejn ikun se jmur hu. B'hekk huma jkunu qed joffru rwieħhom bħala kooperaturi tal-apostolat waħdini tal-Knisja. Jalla, lill-lajċi nsara dejjem jaħdmu bil-ġenerożità fix-xogħol tal-Mulej, għaliex huma jafu li l-ħidma tagħhom fil-Mulej żgur li ma tkunx għal xejn.